In-Nisa fil-faqar, azzjonijiet u soluzzjonijiet kienet it-tema diskussa f'seminar organizzat mill-fondazzjoni IDEAT. Is-soċjologa Dr. Josien Kutajar qalet li meta nħarsu lejn il-faqar jeħtieġ nifhmu dak li qed jiġri f'żoni partikolari ta' Malta, fejn il-faqar huwa marbut mal-livell edukattiv baxx u rata għolja ta' qatt. Il-faqar mhux kulħadd jemmen fiha Malta, l-ewwel ħaġa qisu li rridu nipperswadu n-nies li jew ċertu nies, gruppi ta' nies li mhux qed ikollhom aċċess għar-riżorsi materjali u hawn gruppi oħra li qed jiġu esklużi mis-soċjetà mhux għax m'għandhomx riżorsi imma għal raġunijiet oħra jista' jkun ta' razza, ta' sesswalità. Fuq iċ-ċiklu tal-povertà tkellmet ukoll il-professur Angela Bela, direttur taċ-ċentru għall-istudji dwar il-familja fl-Università. It-tfal għandu jkollhom l-ewwel priorità u l-messaġġ li nixtieq nagħti jiena li rridu nibdew minn qabel it-twelid u li għandna l-infrastrutturi neċessarji fil-pajjiż biex nagħmlu interventi li jgħinu ħafna biex innaqsu iċ-ċiklu tal-faqar minn ġenerazzjoni għall-oħra. Fis-seminar tkellem Mario Cardona, riċerkatur fil-qasam tal-edukazzjoni tal-adulti li semma fatturi li jikkontribwixxu għal din iż-żieda fil-faqar. Il-faqar assolut diversi kategoriji ta' nies li mhumiex ħafna ma' qegħdin hemm. Tajjeb, nisa li kollhom jitilqu mid-dar bit-tfal b'kollox pereżempju għax ikunu għal diversi raġunijiet falla żwieġ, il-mara kienet imsawta u kellha titlaq, illi din tispiċċa letteralment tgħix ġo karozza bit-tfal pereżempju. Ir-riċerkatur bil-Caritas Leonid McKay identifika l-aktar bliet u żoni f'Malta li huma milquta mill-faqar. Qal li kultant tgħaddi minn triq u ma tintebaħx li jkun fiha nies li qegħdin jgħixu fi stat ħażin ħafna. Għalkemm il-tendenza li l-maġġoranza tal-faqar qiegħed fil-lokalitajiet ta' madwar il-port, jidher ukoll li għandna lokalitajiet oħrajn anke fil-nord ta' Malta illi il-faqar qiegħed ikun ikkonċentrat anke f'daw il-lokalitajiet. Fl-interventi li saru tkellmu n-nisa li qed jesperjenzaw il-faqar ħtija ta' vjolenza domestika għax qegħdin irrabbu weħidhom inkella għaliex qed jaħdmu ħafna sigħat f'xogħol prekarju. Il-President tal-General Workers Union Victor Karaki ta' eżempji ta' kif il-ħaddiema qegħdin jintlaqtu ħażin mill-kondizzjonijiet ħsiena tax-xogħol. Il-kellim laburista dwar il-qasam soċjali Carmen Wabel enfasizza l-ħtieġa li l-Gvern ma jibqax jitkellem dwar dawk f'riskju ta' faqar, iżda jieħu azzjoni dwar dawk li qegħdin fil-faqar.